Matul il-jum il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għamel żjarat fil-lokalitajiet tax-Xara u Marsalforn fejn kellu l-okkażjoni jintaqa' ma' residenti kif ukoll ma' sidin ta' stabbilimenti kummerċjali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar il-komunità Awċija bl-għajnuna ta' numru kbir ta' volontiri kif ukoll il-kunsilli lokali irnexxielhom li mixxejn joħolqu bosta proġetti dan kollu għal ġid tal-familji Awċin u s-sidin ta' negozji. Ir-residenti ta' Marsalforn kellhom l-opportunità li jkellmu lill-kap tal-Partit Nazzjonalista sabiex juru it-ħassib tagħhom dwar is-sitwazzjoni f'din iż-żona turistika dan hekk kif Marsalforn ħaxejra ferm differenti f'dawn l-aħħar snin b'rapporti ta' diversi każi ta' ġlied u nuqqas ta' sigurtà. L-Awċin tkellmu wkoll dwar l-isfidi li qed jaffaċċjaw bħalissa fosthom il-pjaga tal-għoli tal-ħajja, it-telqa f'numru ta' lokalitajiet kif ukoll toroq li qed idumu magħluqin għal xhur sħaħ dan apparti li għawdex baqa' mingħajr l-investiment fi star ġdid. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li mal-Awċin huwa qasam il-pjanijiet li għandu għal lokalitajiet sabiex l-Awċin ikunu jistgħu jgħixu aħjar. Bla dubju, aħna anka tkellimna dwar il-pjan li għandna l kull lokalità manka wkoll il-pjan li għandna bħala konsillira u sindki għall-lokalitajiet in ġenerali. F'dan is-sens il-pjan tagħna mhux biss għall-lokalità imma wkoll għall-Gżira Awċija jibqa' dejjem fl-interess taċ-ċittadini mhux fl-interess tal-ftit. Bernard Grech qal ukoll li wara dak li ġara din il-ġimgħa numru ta' persuni li tkellmu miegħu ikkundannaw bil-qawwa kollha l-aġir ta' Roberta Bela fil-konfront tal-ġudikatura u l-maġistrati. Min-naħa tiegħu Bernard Grech wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jagħmel pressjoni sabiex istituzzjonijiet jitħallew jagħmlu xogħolhom. In-nies jitkellmu magħna wkoll dwar dak li għaddej propju l-attakk fuq il-qrati tagħna għaliex il-Prim Ministru ma jistax jaċċetta illi għandek il-qrati li qegħdin jaħdmu u li qed jagħmlu xogħolhom u qegħdin jagħmlu dak illi ilu ħafna snin jipprova jara illi ma jsirx. U għalhekk aħna nibqgħu nikkundannaw l-attakk fuq il-ġudikatura, nibqgħu anke nagħtu appoġġ tagħna lill-ġudikatura li qegħdin jagħmlu xogħolhom u anki aħna nibqgħu nagħmlu pressjoni fuq l-Avukat Ġenerali u fuq il-Kummissar tal-Pulizija biex jagħmlu xogħolhom mingħajr biża' u mingħajr favur ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. Waqt dawn iż-żjarat Bernard Grech kien akkumpanjat mill-kandidati tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, David Casa u Norma Camilleri, kif ukoll mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Preżenti għal dawn iż-żjarat kien hemm ukoll numru ta' kunsillieri kif ukoll kandidati għal kunsilli lokali.